Il-Ministeru għat-Trasport u l-Ministeru għal-Għawdex kellhom laqat ma' entitajiet Awċin dwar konnettività aħjar bejn iż-żewġ gżejjer. Kien hemm preżenti rappreżentanti tal-komunità tan-negozji f'Għawdex u laqda tal-istudenti Awċin. Hawnhekk il-Ministru Ian Borg tenna li dan kollu qed isir kif il-Gvern żamm mal-weda li joffri lil privat iċ-ċans ta' skeda ta' vjaġġi qosra bejn Malta u Għawdex, b'bastimenti illi niġsu anqas u li jivvjaġġaw aktar malajr. Fakkar kif Lulju li għadda l-Gvern ħareġ sejħa għall-offerti għall-operat esklusiv ta' dan is-servizz u qed jaħseb ukoll għal konnettività aħjar fuq l-art grazzi għal kunċett tal-last mile. Spjegajna wkoll il-fatt li Transport Malta ħarġet is-sejħa sabiex nżommu mal-weda li għamilna li jkun hemm konnettività oħra apparti dik konvenzjonali bil-Public Service Obligation bejn iż-żewġ pajjiżi u allura nħarsu l-qudiem għal meta ikollna issa l-offerti fil-ġimgħat li ġejjin u minn hemmhekk il-Gvern jieħu d-deċiżjonijiet li għandu jieħu. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li d-diskussjonijiet qed iduru mar-rieda li l-Gvern jiffaċilita ħajja l-istudent u l-ħaddiem Awċi illi jrid jaqsam lejn Malta ta' kuljum. Irsaqna numru ta' proposti anke fuq suġġerimenti tal-istess GOG kif nistgħu niffaċilitaw il-ħajja tal-istudent Awċi, mhux biex tal-ħaddiem iżda tal-istudent sabiex jasal aktar malajr lejn l-istituzzjoni edukattiva tiegħu kemm ġewwa l-Università kif ukoll f'postijiet oħrajn madwar Malta. Is-sejħa għall-offerti għal dan is-servizz se tagħlaq fis-7 ta' Settembru li ġej u l-konċessjoni se tkun offruta għal 15-il sena.